Fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt, il-bastiment tal-organizzazzjoni mhux governattiva Open Arms salva 39 immigrant li kienu bejn sema u ilma fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ Maltija. Dan bil-kooperazzjoni taċ-Ċentru għall Koordinazzjoni ta' Salvataġġ Malti. Dan il-bastiment ilu jiem bejn sema u ilma għaliex fuq għandu 121 immigrant li l-Italja rifjutat li tħallih jidħol bihom fil-portijiet tagħha. Il-Gvern Malti kien ċar li fiċ-ċirkostanzi ma kienx responsabbli hu. Iżda wara li kienu salvati dawn id-39 immigrant, il-Gvern Malti saħaq li Malta lesta tieħu dawn l-immigranti kif ġew salvati f'żona li fiha Malta hija responsabbli. Iżda għamilha ċara wkoll li kien lest jieħu biss dawn l-immigranti. Minkejja dan Open Arms qed tirrifjuta u insistit li Malta għandha tieħu 121 immigranti ieħor li ġew salvati f'żona li Malta mhijiex responsabbli għaliha. Fi-stqarrija l-Gvern Malti qal li l-pajjiż huwa lest jerfa' biss ir-responsabilità tiegħu kif qatt m'hemmx soluzzjonijiet oħrajn. Dan wassal biex issa l-immigranti baqgħu fuq il-bastiment. Bilan li tinġibet aktar attenzjoni fuq dan il-każ, il-ġimgħa mar fuq il-vapur Open Arms l-attur Richard Gere, filwaqt li l-vapur Spanjol qal li bat itri lil Spanja, Franza u l-Ġermanja biex jitolbu soluzzjoni Ewropea. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.